Kif din is-sena żmien il-miliet qed ingawduh fil-kien li toffri darna bosta għażlu l-ispirtu ferriħi li ġib miegħu il-miliet iżiduh aktar mis-snin ta' qabel u dan billi jżejnu djarhom bl-aqwa armar li jistgħu jixtru. Dan l-istazzjon tkellem ma' Sita Ħanut li fost oħrajn ibih l-armar tal-miliet fejn qalilna li din is-sena ra żieda fil-beħ tat-tiżjin meta kkumparat mas-sena l-oħra. Żdiet il-beħ għax in-nies baqgħu aktar ġewwa ma kien hemm safar allura rajna differenza fin-nies li dis-sena ramaw iktar id-djar huma fl-aħħar mill-aħħar. Qisma din jinfexxew fid-dar ħalli jġibu d-dar iktar kowżi ħalli jgawdu ħsew mal-familji tagħhom ukoll. Din is-sena żmien il-miliet qed iservi ta' żvok kif l-2020 ħafna tiddiskrivuha bħala ħolma kera li ġabet magħha diversi sfidi. Iżda dan iż-żmien qed inessi ftit mit-toma morra u minflok qed jerġa' jagħti raġġ ta' tama. U għalhekk l-aċċ għall-ispirtu pożittiv qed jinħass aktar mis-soltu. Joseph Baldacchino għalilna li saħansitra kien għadu lanqas beda s-sajf meta n-nies kienu diġà jistaqsuh għall-armar tal-miliet. In-nies fil-verità dissa bdew jistaqsu iktar kmieni fil-fatt fejn is-solt minn hawn bdew jistaqsu meta aħna bdew jħassal ix-xogħol tal-miliet bdew jistaqsuna minn Ġunju għax ovvjament ma kellhomx jisimha xi festi ma kienx hawn. Attivitajiet ma kienx hawn tal-massa allura n-nies bdew jiżvokaw letteralment fid-dekorazzjonijiet tad-dar.